f'jum l-indipendenza Ukrena nibdiet l-inizjattiva biex ambulanza Maltija sipruha fl ukraina Il-Fundazzjoni u mexxija minn dun ġwan Farrugia flimkien mal-Patriet Kapuċini Maltin ippreżentaw ambulanza mimlija Mediċini -e u ħwejjeġ utli tal-filwaqt li ġiet preżentata wkoll is-somma ta' 15 euro li refuċjati Ukrani f'Malta l llum jammuntaw għal 1 persuna. L-Ukreni preżenti qudiem il-Knisja ta' Kapuċini fil-Florjana ringrazzjaw il-poplu Malti tal-għajnuna kontinwa li qed fil waħt li saħu din l-ambulanza żgur se tkun utli biex issalva numru ta' ċivili li tkunu attakkati mir-Russi. Patri Filip Kutajjar minn għalli dan il-ġest i ma dak li papa Franġisku fejtala biex nejnu dan il-poplu u għanki u offra lajnuna tijaw.